Fil-hem tiegħi lil mulej sejjaħt u semani. Fil-ħajja il-bniedem jgħaddi minn diversi mumenti diffiċli, hekk liema mumenti wasluh biex jikber u jsir jaf aktar l-imħabba kbira li Alla għandu għalih. Jiena, bħala pittur u artista tal-mużajk, nista' ngħid li din l-esperjenza ngħixha kuljum waqt li noħloq xogħlijiet ġodda. Fil-waqt li l-arti hija espressjoni fil-ħajja ta' kull artista, fil-mużajk kull biċċa irħama li nwaħħlu hija imkisra, imperfetta, imma li dawn il-biċċiet kollha imwaħħla ma' xulxin isiru espressjoni ta' ferħ u ta' żbuħija ta' Alla. B'dan l-istess mod fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna, għalkemm f'ċerti mumenti il-bniedem jesperjenza tkissir u imperfezzjonijiet, imma bil-għajnuna kbira ta' Alla, il-ħajja tibqa' dan ir-rigal kbir u sabiħ tal-imħabba kbira li Alla għandu lih. Mulej, fil-waqt li nirrikonoxxi x-xejn tiegħi, il-mart u d-dwejjaq tiegħi, għenni ma ninalaqx iżjed fiha nnifsi. Għenni biex dan il-vojt iservi bħala sponża li tassorbi l-imħabba tiegħek.